Jekk tul ix-xahar ta' Ġunju ħassejt sħana aktar minn normal, kun naf li din mhix perċezzjoni. Fil-fatt l-aħħar jum ta' Ġunju ra l-Merkurju jimmarka sa 41.5 gradi Celsius. L-ogħla temperatura għal-jum f'Ġunju sa mill-1923. Informazzjoni li ħarġet mill-Uffiċċju Meteoroloġiku tgħid li Ġunju ta' din is-sena kellu inqas xemx mill-medja, b'total ta' 294 siegħa ta' xemx tiġi rreġistrata tul 30 jum. It-temperaturi olew sew lejn l-aħħar 10 tiem tax-xahar meta arja sħuna minn fuq id-deżert Sahara inqabdet b'sistema ta' pressjoni għolja fuq iċ-ċentru tal-Mediterran. Dan wassal biex it-temperaturi sparaw il fuq u għal xi jiem pajjiżna esperjenza mewġa ta' sħana qawwija. Sabiex jitaffu xi ftit misħana fl-arja bosta kienu dawk li pruvaw jifriskaw billi jerħula lejn il-baħar, iżda anke hawn is-sħana għamlet tagħha. Fil-fatt, it-temperatura medja tal-baħar kienet kważi 2 gradi ogħla minn dik normali ta' 21.5 gradi. Minkejja dan, Ġunju tal-2019 jibqa' l-aktar wieħed sħun fl-aħħar 5 snin, bit-temperatura massima kienet fil-medja ta' 31.4 gradi, jew 0.4 gradi inqas mill-medja għal Ġunju ta' din is-sena li kienet 31 grad. L-aħħar jiem ta' Ġunju kienu wkoll iddominati minn arja mċajpra kkawżata minn trabiet u sħapoli li ħafna drabi għadd tax-xemx. Dan wassal biex Ġunju tal-2021 kien inqas xemxi milli mistenni u b'34 siegħa anqas xemx irreġistrat mill-kwota ta' 328 għal dan ix-xahar. It-tieni jum tax-xahar kien l-inqas wieħed xemxi. Dakinhar ix-xemx xirfet biss għal satejn. Dan kien ukoll l-uniku jum f'Ġunju li fih kienet irreġistrata xita total ta' 0.8 mm. Din kienet l-unika xita li niżlet tul 30 jum tax-xahar li normalment ikollu medja ta' 4 mm ta' xita.